Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Mulejla titbieċ minni, qawwa tiegħi fittex għejni. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti waqt li qegħdin inħejju ruħna biex nagħtu bidu għal din il-ġimgħa imqazza, ejjew nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li kont mibgħut biex tfejjaq lil bnedmin ta' qalbhom niedma, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ġejt biex issejjaħ lil midimbin għall-indiema Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qiegħed fil-lemin tal-Missier biex tidħol għalina, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti salva lil bniedem f'kull żmien, imma issa hija tferraħ lil poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwar il-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li inti għażilt għalik u żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li diġà ħadu it-twelid ġdid bil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej, araw, se nieħu lil-uliet Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru, niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom. U nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanja ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll, ma jibqgħux iktar żewġ tiġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet, ma jitnissux aktar ballat folozz u l-ħwejjeġ moqżiża tagħhom u b'ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien qatt insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jiena nsaffihom u huma jkunu għalija il-poplu tiegħi u jien inkun għalihom Alla tagħhom. Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom. Huma l-koll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-praċetti tiegħi, iħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom.
u jamru fl-art li jiena kont tajt il-qaddej tiegħi Ġakob, l-art li fija għamru missirijiethom, jamru fija huma wkoll buliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' sliem, ikun patt magħhom għal dejjem, inwettaqhom u nkattarhom u nqiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jien inkun Alla tagħhom u huma il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla. Salm risponsorjali. Il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej x'għandru għal bogħod fil-gżejjer, għejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu, qatt jiġu jannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bis-sfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jien inbiddel il-vistu tagħhom f'lena, infarraġhom u nferraħħom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej ħarisna kif ir-raj ħares il-merħla tiegħu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha tagħkom li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija, oħt Lażru, u raw dak li kien għamel Ġesu emnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu is-Sinedriju u qalu x'sejrin nagħmlu. Għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġu r-Rumani u jaqirdulna kemm it-tempju u kemm il-ġnus tagħna, il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom Kajfa li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom, intom ma tafu xejn. Anqas minnhom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għall-poplu u mhux jinqeret il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena nserta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għall-ġens tiegħu. U mhux għall-ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemma waħda l-ulied ta' Alla li kienu imxerdin. Minn dakinhar il-quddiem dew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddix aktar bid-dijer f'nofs il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert, f'belt jisimha Efraim, u qatt hemmhekk mad-dixxipli tiegħu. Kien wasal l-għid tal-Lut, u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel il-għid għar-riti tal-purifikazzjoni. Huma fittxew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'taħsbu? Tajt jitlaq għall-festa. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-qari illi għadna kemm smajna jagħmilna konxi ta' kif Alla qed iħejji x-xena għal ġrajiet ta' din il-ġimgħa li ġejja, il-ġimgħa mqazza.
qed niġu gwidati lejn il-quċċata tas-sena liturġika meta aħna niċċelebraw b'niket imma anki b'ferħ il-ġrajiet tas-salvazzjoni, tal-passjoni, tal-mewt u l-qawmin mill-imwiet ta' Ġesu. Nistgħu nħossu t-tensjoni tikber bejn il-mexxejja reliġjużi u Ġesu. L-iskop tal-ħajja, it-tagħlim ta' Ġesu qiegħed kull ma jmur isir iktar ċar sabiex jiġbor il-poplu qaddis ta' Alla f'relazzjoni iktar mill-qrib ma' Alla. Ġesu għandu jagħmel l-ikbar sagrifiċċju biex jiskopri, biex jasal ħajwettaq din il-missjoni tiegħu li timut u jmut fuq salib. Il-mewt u l-qawmin tiegħu mill-mewt iġibu s-salvazzjoni, il-qdusija, ir-relazzjoni mġedda bejn il-bnedmin kollha. L-avvenimenti ewlenin tal-ħajja ta' Ġesu sa jerġgħu jiġu irrakkontati, irrappreżentati u mejxa mill-ġdid fil-ġimgħa li ġejja. Aħna l-poplu li jipprattika din it-tifkira billi nerġgħu ngħixu fuq kollox il-ġrajiet, tifkira li tagħmel dawn il-ġrajiet ħajjin għalina. Għada se nkunu parti mill-folla li tilqa' lil Ġesu f'Ġerusalemm, ħadd il-palm, ħadd il-passjoni. Inkunu hemm meta l-mexxejja reliġjużi jippjanaw kontra Ġesu. Se noqogħdu mal-mejda ma' Ġesu hekk kif jaqsam il-ħobs u jagħtina ġismu u demmu fl-aħħar ikla. Se nimxu miegħu fil-ġnien tal-Ġetsemani u nkunu hemm meta jarrestawh. Se naraw kif jakkużawh b'mod fals u jwasluh għand il-gvernatur Ruman Pilatu u koll ant Erodi. U leħinna se jingħaqad ma' dawk li jgħidu salbu, salbu. Għax huma dnubitna wkoll illi jgħidu għall-mewt tiegħu. Inkunu fil-folla meta Ġesu jittieħed fit-toroq ta' Ġerusalem lejn il-għolja tal-Golgota jew il-Kalvarju. Se noqogħdu ma' Marija u Ġwanni hekk kif is-soldati jisalbuh. Inkunu hemm biex nisimgħu l-aħħar kliem tiegħu u narawh u nisimgħuh jafda ir-ruħ tiegħu f'idejn il-missier fl-ikbarat ta' mħabba. Inkunu hemm meta jniżluh mis-salib, ipoġġuh f'dirajn ommu u mbagħad iġorruh u jqegħduh fil-qabar. Però il-vjaġġ tagħna ma jispiċċax hemm. Għax tletti wara nerġgħu nkunu hemm meta s-segwaċi ta' Ġesu jaslu quddiem il-qabar vojt u iktar tard meta jiltaqgħu mal-mulejjer xoxt. Nisimgħu aħna wkoll il-kliem Shalom, il-paċi magħkom. Dan kollu mhux sempliċiment dramm tal-istorja li ġrat fil-passat. Huwa dak li qiegħed jiġri hawn u issa għalina. Għax aħna parti mill-misteru tal-għajt. Qed nidħlu fir-relazzjoni ma' Alla billi nkunu parti mill-ħajja, mill-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Din hija relazzjoni tagħna llum għax niftakru, niċċelebraw u nemmnu. Is-salvazzjoni tagħna isseħħ issa, mhux xi ħaġa li ġrat il fuq minn 2000 sena ilu biss. Hija realtà preżenti illum. Jalla il-parteċipazzjoni tagħna fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi matul din il-ġimgħa imqazza u r-riflessjoni tagħna fuq dawn il-ġrajiet jagħmlu ir-relazzjoni tagħna ma' Alla aktar reali u ħajja. U allura biex nagħlaq, kif se nieħu sehem jien iktar attiv din is-sena fit-tifkira u l-għejxien mill-ġdid tal-ġrajiet tal-ġimgħa mqazza.
Ħuti eżis, Kristu ġi moti għal-mewt biex jiġbor fl-imkien lilna li konna imxerdin. Ejjew nitolbu biex aħna nemmnu fih u ninaqdu ħaġa waħda mal-mewt tiegħu biex niksbu il-glorja tal-qawmin. Ngħidu fl-imkien ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal dak kollha illi fil-lejl tal-Għid se jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal-vittmi tal-mibeda u tal-gwerra, għal-refuġjati u l-eżiljati nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal min jivvjaġġa bl-ajru fuq l-art jew bil-baħar biex jasal fis-sliem fil-post mixtieq nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għalina biex nitalmu nofru ħajjitna s-salvazzjoni ta' ħutna fis-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Mulej la titbieċ minna, imma fittex ejna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjus tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-Mamudija aħna u nistaqarru ismek. Ilqa' l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik u għamel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġib tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msalla. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti. Ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-raħibati ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, birku, qasmu, taħ li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħaj, taħ li d-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Krist. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna li l-koll nitolbu kwati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru jkun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Għafrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba fi ħniena tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena l-miġja għas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' dan hu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċċo kontana mulejn nitolbu il-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddis ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom U miegħek ukoll. iberrikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Allum imxejna wara xbija ta' Ġesu, tar-Redentur. Nistidinkom biex nitolbuh għad-don tal-paċi fid-dinja. Biex tieqaf ir-reba, tieqaf il-vjolenza, jieqaf il-qtil tal-innoċenti u jkollna jiem ta' sliem u paċi. O Ġesu Redentur tagħna, ħenna lina u jieqaf magħna. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana, eħlesenna u iqafmana, gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima Orina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwi kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru minn tal-ferħ nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina l-intijomna li kisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Bissirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Bissirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmija kber inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santismorina l-intijomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina li tikun bnidem bħanna u Ġesu tijaj għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwek kolla, specialment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħenjena tijek. Fil-ħames u l-aħħar misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil binom Ġesu u wara 3 ijiem sammuh fit-tempju id-disputa ma' dottur. Missierna li jinti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi salnatik, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-intijomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħanna, o Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwek kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħenjena tiegħek.
Slim għalik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li lek inajtu, għalli xaħna t-turufnati u li tefa. Li lek nitniedu, aħna li nibku nolf u f'dan il-wit tad-muħ. Ejja mela avukata tana, dawallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Warina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smawi, jitqaddis ismek tiġi salnatik ikulli tritint kif fis-sema jek daflat. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la taħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijak, imberkin divost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil-Missieru, lil-Libenu, lill-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Katorju. Il-mistri ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Amen. Mulej ħnina. Ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Eternalla. Ħenna lina. La li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Għaddisal. Ħenna lina. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq imħabba. Itlob għalina. Tal-aġi. Itlob għalina. Tal-parir it-tajja. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju.
Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddi Giuseppe kun missiera lina l-kol, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqranna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġib ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu. Tal-artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklit, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulat, kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.